F'dawn l-aħħar xhur sar xogħol ta' manutenzjoni u restawr sabiex tkompli tissebbaħ il-kanniera tas-seklu 17 li tinsab taħt is-Santwarju Nazzjonali ta' San Giuseppe fir-Rabat. Il-kannierja tħaffret fl-1670 meta nbniet mill-ġdid il-Kappella ta' San Giuseppe li tinsab fuqha. Fost ix-xogħlijiet li saru nħadmu żewġ settijiet ta' gandlieri tal-injam bis-salib, żewġ settijiet karti glorja, żewġ ventartali, żewġ trieħi u dvalji. Inħadem ukoll kanċella l fuq l-ossarju fost diversi xogħlijiet oħra. War News żar il-Knisja ta' San Giuseppe tar-Rabat fejn tkellem ma' Jeremy De Bono, il-moderatur tal-Arċikonfraternità ta' San Giuseppe, huwa spjegalna x'kien l-użu ta' din il-kannerja. U hawnhekk jinsabu mit-tfunnin sa mill-1670 kienu jindifnu hawnhekk il-fdalijiet tal-membri tal-Arċikonfraternità, il-fratelli u l-konsorelli. Hawnhekk kien isir it-tfin normali, ġifieri wara l-funeral tal-mejjed sal-1970 u ieħor meta mbagħad inqata' tfin fil-knejjes u beda jsir fiċ-ċimitieri. Il-kannierja se tinfetaħ għal pubbliku nhar is-Sibt 29 Ottubru mill-5 sas-7 ta' filgħaxija u l-Ħadd 30 Ottubru mis-7 ta' filgħodu sa nofsinhar. Għall-qraba tal-midfunin se tkun miftuħa matul ix-xahar kollu ta' Novembru.